Il-President tal-Parlament Ewropew u l-Europarlamentara Nazzjonalista Roberta Metsola qalet li metaforikament f'xogħla it-titfinnar ta' kuljum qalet dan waqt li ġiet intervistata fil-programm Ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali fejn tqajjem is-suġġett dwar il-pożizzjonijiet tagħha dwar il-gwerra fl-Ukrajna u l-kunflitt f'Gaza. Titfi narem, titfi nar ieħor kuljum dik il-ħaġa. F'din l-intervista Metsola kompli trowwaħ favur l-investiment fid-difiża hekk kif sostniet l-Ewropa m'għandix għażla oħra ħlief li tinvesti fl-armamenti. L-Ewropa m'għandix għażla. Kien hemm pajjiżi li naqsu ħafna l-ispejjeż fid-difiża u llum qed jarfu li m'għandhomx għażla ħlief li jżidu ħafna dawk l-ispejjeż. Fl-intervista li saret fid-9 Sular tal-Parlament Ewropew, Metsola attakkat kemm il-darba lill-Prim Ministru Roberta Bela u lill-Partit Laburista. Qalet ukoll il-kritika fuqha dwar il-pożizzjoni kontroversjali tagħha fuq il-Lvant Nofsani fejn tkellmet favur Iżrael mal-ewwel iżda mhux fuq dak li seħħ f'Gaza biqtil texieren ta' eluf ta' innoċenti Palestinjani skont ta' kien immanifatturat mill-Gvern Laburista. Jekk hemm dik il-kritika hija waħda li hija manifatturata mill-Gvern Laburista. Dan anke l-Ewroparlamentari qalet barax ta' kritika fazz ta' pajjiżi għal mod kif sbilanċjat ruħha u l-pożizzjoni tal-Unjoni Ewropea favur l-Armata Iżraeljana fil-konfront tal-Palestinjani. L-aġir tagħha sansitra wassal għal diversi protesti f'pajjiżi Ewropej.